Il-Prim Ministru Lawrence Gonzi naqas li jintrabatx l-ħadd mill-kabinett tiegħu ma' rċieva rigal minghand George Farrugia, il-persuna li ngħata l-proklama mill-kabinett dwar l-iskandlu tal-comissions fuq ix-xiri taz-zejt. Mistoqsi minn One News, Lawrence Gonzi refera biss għal dak li qal il-Ministru Tonio Fenech u żied li ma kellux aktar xi jgħid. Inti bħala Prim Ministru lest tagħmel dikjarazzjoni li l-ebda membru tal-kabinett tiegħek ma rċieva rigal minghand George Farrugia, l-persuna li ngħata l-proklama, jekk jinstab illi xi membru tal-kabinett tiegħek irċieva tali rigali għandu jirreżenja brabta ma' dan il-każ ukoll, inti temmen il-verżjoni ta' Tonio Fenech li qed jgħid li hu ma rċivix rigali minghand George Farrugia. Il-Ministru Fenech dalgħodu diġà mar il-Kummissarju tal-Pulizija u għamel il-pożizzjoni tiegħu ċara. Jiena iktar minn hekk għalissa m'għandix xi ngħid, inħalli fidejn l-investigaturi biex jagħmlu l-investigazzjoni tagħhom. Prim Ministru, ġifieri m'intix lest tagħmel dikjarazzjoni li l-ebda membru tal-kabinett ma rċieva rigal? Weġibtek diġà, grazzi ħafna. Lawrence Gonzi ddikjara dan fi tmiem zjara li għamel fejn ra x-xogħol li qed isir fuq l-estensjoni tal-Freeport. Aktar kmieni Lawrence Gonzi żar ukoll il-kantin fejn kien hemm uħud mill-ħaddiema tal-Freeport. Fost dawk preżenti spikkat il-preżenza ta' uħud li huma parti mit-tim tas-sigurtà tal-Partit Nazzjonalista immexxi minn Ernest Tonna. Ernest Tonna fost l-impjiegi li għandu apparti dak ta' uffiċjal ta' Transport Malta u Authorized Officer fit-Tribunal Lokali tal-Belt huwa Chief Security Officer fil-Freeport. Matul din il-kampanja elettorali din l-istess persuna kien f'ċentru ta' kontroversja wara li sar magħruf kif Ernest Tonna ħa garaxx tal-Gvern fil-Belt bir-raġuni tkun li għandu problema ta' mobilità.